Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia qal li dan il-Gvern kisser Lil Malta u Ġabha Fix-Xejn. Iddikjara dan il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia f'diskors ieħor isteriku meta fis-Siġġiewi indirizza lill-partitarji nazzjonalisti. F'Malta li nafu mhux li kisrulna, mhux li ġabuha fix-xejn. Miegħu ngħaqdu id-deputati nazzjonalisti li komplew bl-insulti u bl-attakki. Saħansitra d-deputat nazzjonalista Robert Cutajar qal li fil-kottonera hemm il-kriminalità. Dikjarazzjoni li tifret u tboġġi f'dell ikraħ lin-nies tal-kottonera. Illi fil-kottonera hemm kriminalità. Sittim il-bot mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Nazzjonalista David Kaza qal li jrid jerġa' jieħu l-poter f'idu. Fl-aħħar 5 snin il-poter li taħt l-elettorat użaħ. Fil-fatt flimkien ma' Robert Cutajar ma tilfux okkażjoni waħda sabiex iħammġu isem Malta u jboġġuha f'dell ikraħ. U dan il-poter li tajtuna aħna użajnieh. F'dawn l-aħħar 5 snin ġabu delegazzjonijiet mill-Parlament Ewropew sabiex jinvestigaw lil pajjiżna. David Kaza ftaħar li hu tal-Partit Nazzjonalista għandhom vuċi li tinstemaw li jemnuha fil-Parlament Ewropew. Għaliex aħna fil-Parlament Ewropew għandna vuċi li tinstema', vuċi li jemnuha. Kaza tilifa u nfexxjajat li jekk issibt li ġej jerġa' jiġi elett mhux se jbeżżu ħadd u jkompli bil-ġlieda. Ma jbeżżana ħadd! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.